Il-Partit Laburista nnota kif il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil kompla juri kemm hu beżżieħ meta naqas milli jirrepeti l-akkużi malafamanti li għamel fil-konfront tal-Ministru Konrad Mizzi fil-Parlament. Fi stqarrija ntqal li għaddew aktar minn 48 siegħa minn mindu l-kap tal-Oppożizzjoni tkellem fil-Parlament b'mod qarrieq u malafamanti fil-konfront tal-Ministru Konrad Mizzi u Simon Busuttil ma laqax l-isfida li jirrepeti d-diskors barra l-Parlament. Il-ġimgħa filgħaxija wara li kien elett deputat mexxej tal-Partit Laburista, Konrad Mizzi reġa' spjega l-pożizzjoni tiegħu. First of all, nkun ċar, jiena dejjem iddikjarajt kollox fid-Declaration of Assets tiegħi. Dejjem segwejt the highest standards ta' reporting fid-Declaration of Assets kemm fil-Parlament kif ukoll il-Ministerial Declaration of Assets. Konrad Mizzi fisser kif it-trust fund li fetaħu mal-familja tiegħu sar biex ikunu amministrati l-assi tal-familja. Il-Family Trust issettjajnija ġo New Zealand, għaliex New Zealand is a very safe jurisdiction minn naħda trusts. It is very open and transparent. It's one of the most transparent in the world. Apparti minn dan kollu, it will ensure li it will protect our assets, our estate management u l-inheritance ukoll tal-familja. Ġifieri biħsibna nużawha għal dak l-iskop. Tenna wkoll li l-sfida l Simon Busuttil tiqpa' tot. Dak li qal il-kap tal-Oppożizzjoni fil-Parlament ma kienx kapaċi Simon Busuttil jirrepetih barra mill-Kamra u nerġa' nisfidaħ illum għaddew aktar minn 24 siegħa. U nerġa' ngħidlu d-Dr. Busuttil irrepeti dak li qed barra mill-Kamra li hemm xi kontijiet li għandi l-miljuni fit-trust jew fil-bank accounts. This is an outright lie, mu vera xejn. Fin-nuqqas ta' dan il-Partit Laburista qal li Simon Busuttil huwa beżżieħ moħħu biss biex jilgħab il-politika ta' negattività.